Sinjuri, inselmilkom u grazzi miġdid tal-li għattu għana l-program Ribna, kif namlu dejjem bit-tnej sal-ġimgħa ftit minuta qabel l-aħbarijiet. Nżommukom aġġornati dwar dak kollu li qed jiġri madwarna dejjem b'doża politika u anka bil-proġetti li qegħdin jitniedu minn jum mal-jum minn amministrazzjoni laburista fil-gvern mill-2013 la. Illum se nkun qegħdin nitkellmu ftit dwar l-ispazji pubbliċi. Nitkellmu ħafna dwar spazji pubbliċi kif il-poplu wkoll huwa ċana l-aktar spazji pubbliċi. Aħna mhux l-ewwel darba li tkellimna dwar spazji pubbliċi anke f'dan l-istess programm. Illum ser nkunu qegħdin nindirizzaw iktar ir-residenti ta' Pembroke, iżda mhux biss huma, il-familji Maltin u Għawċin għaliex ser ikunu qegħdin isegwu anke permezz tal-filmat li ħejjanuli kif art li kienet mimlija konkos, art ta' 9,000 metru kwadru ingħatat lura lir-residenti ta' Pembroke iżda fl-aħħar mill-aħħar attwalment lill-familji kollha Maltin u Għawċin inbidlet fi ġnien mill-isbaħ ġnien li jġib l-isem San David. Insegwu flimkien. Aktar artijiet se jinbidlu f'ġonna bi spazji miftuħa n-nies. 9,000 metru kwadru tard ġew mibdula fi ġnien mill-isbaħ residenti ta' Pembroke u l-inħawi bl-art li tinsab f'żona tal-iżvilupp inbidlet fi ġnien sabiħ għall-familji ġnien San David f'Pembroke. B'investiment ta' madwar 700,000 euro inħoloq ġnien San David biswid dan l-ispazju miftuħ hemm 3 ġibjuni li se jintużaw għat-tisqija tas-siġar u l-pjanti fil-post kif ukoll tħawlu madwar 113 siġra u l-fuq minn 1000 arbuxell. Dan hu proġett ieħor minn Project Green fejn diġà twettqu ma' 60 proġett ambjentali differenti mill-2022 mifruxa mal-pajjiż kollu, inkluż 40 ġnien u park u 20 wiet. Il-viżjoni hija dik ta' aktar spazji miftuħa għal komunitajiet tal-pajjiż bi proġetti li jsebħu żoni urbani u joffru spazji ambjentali lil min iżurhom. Din hija parti mill-wegħda tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista dik illi jingħataw pulmuna ħodor lil żoni urbani inferxa fil-pajjiż. Sinjuri, minna ħatjem baqa li xejn iżjed nżid li fil-li nirringrazzakom tal-li miġid kontu magħna għal dan il-programm, grazzi wkoll tal-messaġġi li tibatulna li turu kemm intom grati wkoll u sens ta' apprezzament għal dawn il-ftit minuti li nqattaw magħkom, però permezz tagħhom inżommukom aġġornati dwar dak kollu li qed jiġri madwarna. Għalissa ma baqa li xejn iżjed nżid li grazzi tal-li kontu magħna.